Is-sena l-oħra fl-2019, il-Biblioteka Nazzjonali ħadet inizjattiva tajba ħafna li tagħmel lectures hawnhekk f'din l-ambjent ta' riċerkaturi biex ngħidlek. U issir preżentazzjoni kulħadd fuq is-suġġett li studja u għamel użu mill-arkivi jew manoskritti jew gazzetti li jeżistu f'din il-librerija. Jina bħala l-istudju tiegħi fuq l-istorja tal-moda kont għamilt riċerka hawnhekk l-iktar fuq il-gazzetti għaliex kont qed inħares lejn l-1850. Allora kont qed inħares lejn x'kienu qed jirrapportaw il-gazzetti dak iż-żmien, x'riklami kienu jsiru li kienu skarsi. Imma iktar il-qudiem imbagħad jiena dħalt fl-istudju iktar lura fl-istorja u l-preżentazzjoni li saret fis-serje ta' lectures li kienet tissejjaħ Power, Costume and Scenography fl-2019 jiena preżentajt libsa li hija vera unika, straordinarja, li kelli xorti li insirna f'biha li kienet f'kollezzjoni ta' familja privata. Il-librerija għandna wkoll l-illustrazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu mal-moda. Forsi l-intenzjoni ma kienieċ li juru il-moda essaċ kif kienet dak iż-żmien, imma għandna li minn żmien il-kavalleri anki il-mod kif kienu jilbsu huma għall-okkażjonijiet differenti. U hemm ukoll kollezzjoni oħra ta' Zimelli, Francesco Zimelli, illi toħodna lura għas-seklu 18, hemm 20 illustrazzjoni illi juru l-ilbis tal-kavalleri ta' nis nobli u anki ta' nis tal-kampanja. U dan huwa rikordju importantissimu għal l-istudju ta' l-istorja tal-moda. Il għaliex minn dawn l-akwarelli nistgħu naraw bi wieħed u ieħor x'kienu qed jilbsu l-Maltin u x'aktar x'ukoll uża l-kuluri li kienu qegħdin jilbsu d-drappijiet tagħhom. Però għal din għall-istudju tal din il-libsa partikolari li kienet fl-1740 li kienet tintlibes Malta, m'għandniex prova la f'pittura, la f'illustrazzjoni, jiġifieri għandna xi ħaġa aħjar kważi minn hekk għaliex għandna l-libsa li għadha teżisti. U biex libsa tiqpa' tal-ekwale mill-seklu 18 hija xi ħaġa kbira. Apparti minn hekk l-istil tagħha huwa partikolari ħafna. Jiena qatt ma ntqajt ma' libsa oħra la fil-kollezzjoni nazzjonali li għandna ġewwa Bigi tal-Heritage Malta u lanqas f'kollezzjonijiet oħra privati. Imma f'din il-familja preservaw din il-libsa għax kellhom il-kuxjenza li rrealizzaw li l-libsa hija verament speċjali. L-istudju tagħha propjament kien diġà sar l-iskoperta tagħha kien diġà saret minn mill-Markiż de Piro, fil-fatt ippubblika fil-ktieb tiegħu Quality of Malta. Din kienet instabet wara li saret il-preżentazzjoni li kienet għamlet il-Fondazzjoni Patrimonju Malti, kienet għamlet exhibition tal-kostumi madwar fuq l-20 sena ilu, imma ftit wara ħarġet din il-libsa. U il-Markiż de Piro ippubblika mill-ewwel fil-ktieb tiegħu. Però sfortunatament minħabba li ma tantx nafu biha u qatt ma kien hemm illustrazzjoni jew pittura tagħha, din ġiet immontata biżball. Fil-fatt qiegħda fotografata wara ta' quddiem. Jiġifieri allura wieħed diffiċli biex jara l-istil veru tagħha u anki l-mod kif kienet mpoġġija fuq il-manikin. Forsi għax saret il-fotografija għall-ktieb biex tidher bħala libsa daqshekk straordinarja. Imma jiena dħalt iktar fil-fond fiha u l-ewwel ħaġa li għamilt huwa li mort għand il-familja bil-permess tagħhom li kienu ġentili u anki laqgħuni ħafna drabi d-dar tagħhom biex jinstajt nistudja
bir-riqqa din il-libsa fil-dettal. Ix-xogħol ta' biex ngħidlek ir-riċerka issir fuq il-sorzi primarji u sekondarji. F'dan każ kelli l-libsa nnifisha f'idejja li kien vantaġġ għax sajt nara anki l-mod kif inhi meħjuta u d-drab tagħha u l-istil. U mbagħad għandek riżorsi oħra li huma ta' kidba, jiġifieri dokumenti, allura bdejt infittex ħafna fil- inventarji notarili fuq doti, però kienet diffiċli biex insib eżatt din il-libsa deskrizzjoni tagħha. Sorsi ieħor huma kif għedna bħalma ppreżenta Zimelli l-akwarelli tiegħu barra minn Malta sibt ukoll fashion plates u dawn ituna idea tal-illustrazzjonijiet kiex kienu qed jilbsu n-nisa dak iż-żmien, daw kienu jkunu minn artisti kapaċi ħafna li jagħtu ħiel tal-moda ta' dak iż-żmien. U naturalment dawn kienu aċċessibbli l-iktar għan-nies tat-tajjeb u minn hemmhekk kienu jsegwu il-moda. U mbagħad il-moda dejjem tinżel livelli sakemm tilħaq il-kumplament tal-poplu. L-istil tal-libsa bdiet propjament b'kombinazzjoni u ħafna drabi hekk kien jiġri meta tibda moda ġdida, bdiet fit-teatru fl-1703 kien hemm preżentazzjoni u din il-preżentazzjoni kienet kummedja u il-protagonista libset libsa mitluqa. Fejn qabel kien ikollok kollox bil-kurpetti u bil-qatt żgħir u bid-dbielet wisajn dina preżentat lilha nnifisha x'qabel l-attriċi prinċipali kienet tuża anki l-ilbiesi apposta għal fuq il-palk ta' Zeli u f'dal każ għażlet libsa li kienet propju mitluqa. U dina ħadet l-isem ta' Andrien il-għaliex il-karattru tagħha kien Andrien. Allura bdew intoġbot din libsa, kienet libsa li hija libera fejn il-mara iktar libera u ġiet ikkupjata. Jiġifieri l-istil tagħha jmur mill-bidu tas-seklu 18. Matul iż-żminijiet il-libsa bdiet tevolvi wkoll. Jiġifieri insibuha illustrata f'dawn il-fashion plates kemm Ingliżi u anki l-iktar Franċiżi illi l-libsa kienet robe de chambre. Din kienet jiġifieri l-libsa ta' ġewwa. Allura ma kellix bżonn restrizzjonijiet, kien ikollha il-piegi minħa tal-ispalla u mbagħad il-kumplament tintelaq bħala libsa. Bdiet tintuża wkoll bħala overdress u mbagħad, jiġifieri qisek għandek kappa sħiħa, isu mantell sħiħ fuq il-libsa minn taħt illi kienet u mbagħad libsa li kienet tkun issikkata mill-qatt bil-baleni biex dejjem iżhom il-figura kemm jista' jkun ċkejkna u dublet wiesa. Jiġifieri kien hemm żewġ modi kif tintlibes, jew libsa waħida jew inkella libsa fuq oħra. L-ismijiet ivarjaw, ma baqgħetx tissejjaħ Andrien, kienet tissejjaħ Rob Battant, però mbagħad meta bdew jintlibsu id-dbielet minn taħt biċ-ċriki biex id-dublett iżhom iktar wiesa, bdiet tissejjaħ Rob Volant. U is probabbli li il-moviment stess tal-libsa, il-mod kif kienet wieqfa, kienet qisha qiegħda ttir fil-fatt l-Ingliżi jidhruha flying dress. Allura ħadet ħafna ismijiet. Naturalment it-tip ta' libsa kienet tintlibes minn nies tat-tajjeb. Għaliex? Għax kien hemm drappijiet fini ħafna u anki għandek volum kbir. Jiġifieri jekk inti għandek satin, allura dan qed tuża ħafna minn dak id-drab u d-drab kien dejjem xi ħaġa tan-nies tat-tajjeb.
ma rridux ninsew ukoll illi kienu invena ħafna il-produzzjoni tal-ħarir. Allura kellek Franza fejn bdew l-ewwel produzzjonijiet tagħhom bid-disinji illi huma vera spettakolari, dan qed nitkellmu fi żmien barokk u dejjem Franza kienet fuq quddiem. Fil-fatti ħafna mill-manifattura kienet minn Franza. Imma mbagħad kien hemm oħrajn li bdew ftit warajhom jikkoppjaw jew dawk id-disinji imma anke l-istil, però bħala livell ta' ħarir dejjem baqa' tal-jon l-iktar li huwa prezzjuż. Biex inkompli fuq ir-riċerka kif saret u kif sirt naf iktar dwarha din il-libsa, ħarrist ukoll lejn pittura. Dan huwa sors ieħor importanti għall-istoriċi u l-pittura li ħarrist turi sezzjoni sħiħa ta' dat tip tal-biss li kien jitlibes Franza minn burġwazi, jiġifieri kienu n-nies li huma tat-tajjeb u għandna stampa ċara ta' kif kienet tintlibes u għal xiex. Ri dan il-pittur huwa François de Troyes u kien għalkemm kien pittur magħruf ħafna fuq l-affarijiet tal-istorja, imma kien ukoll popolari ħafna mal-komunità pariġina illi kienet tħobb tiddeverti. U għandna sensiela ta' pitturi ħelwin ħafna fejn juri din il-sens ta' pjaċir fin-natura, anki forsi xi naqra tnebbix bej ir-raġel u l-mara b'dan l-ilbis li għalkemm kien kważi ma juriex il-figura tal-mara u tista' tgħid jgħatti il-figura kollha, imma xorta hemm din il-logħba ta' mara libsa lussuża u huma vera ħelwin dawn l-illustrazzjonijiet. François de Troyes kien popolari immens u grazzi għall-pittura tiegħu nafu kif kienet tintlibes. Hemm ukoll pittura partikolari fejn jaqbad lill-mara fil-moviment meta qiegħda tinża ir-rob volant. U hemmhekk turina propja li kienet qed tintuża bħala libsa ta' fuq. Allura qed jurina wkoll l-ilbies ta' taħt li kien lussus ukoll. Ġifieri meta mara ħarġet minn dara l-oħra kienet tilbes ir-rob volant u mbagħad meta tasal għand min kienet tkun mistiedna din kienet tinżaħħa. Ma kienx tinżaħħa waħda, kien ikollha bżonn il-qaddejja tagħha. Jiġifieri mhix xi ħaġa illi faċilment tinżaħħa u kienet sempliċiment peress li kellha ħafna drabi kien ikollha l-buttuni minn fuq sa isfel jinħallu l-ewwel ftit buttuni kważi nistgħu ngħidu sal-qatt u tkun tista' il-libsa tneħħiha biex turi l-ilbis ieħor u iktar forsi komdu biex tkompli mant mi qiegħda mistiedna il-protagonista. Ġiri dawn qed juru dawn il-mod kif kienet tintuża fil-kuntest tagħha. Sors ieħor importanti biex inqabbel il-libsa li għandna Malta ma l-ilbis li jeżistu barra, kelli nirreferi għal kollezzjonijiet li hemm fil-mużewijiet tal-ħwejjeġ, tal-kostumi. U fil-fatt bħala rob volant propja għaw madwar 5 fid-dinja. Jiġifieri ta' Malta hija biex ngħidlek fl-istil ta' dan ir-rob volant. Il għaliex matul iż-żminijiet minħabba li għaddiet minni tal-oħra saru tibdiliet fija kif kienet xi ħaġa normali ħafna bid-drab daqshekk prezzjuż illi kien ikun hemm aġġustament jew biex tkun tajba għal-mara ta' figura iżgħar jew ta' figura ikbar, allura hemm ċertu aġġustamenti fil-libsa u anki fl-istil. Allura biex inkunu prudenti, maħniex ngħidu li din hija
robe volant, però hija fl-istil ta' robe volant għax tixxieba ħafna. U se nuri xi illustrazzjonijiet minn dawn il-mużewijiet fejn qed inqabbel il-libsa ta' Malta ma' dawn l-ilbies daqshekk prezzjużi. F'din l-illustrazzjoni qed naraw il-libsa Maltija mmuntata tidher minn quddiem. U oħra li tixbuħa ħafna li wkoll għandha tip ta' materjal brocaded bil-ħajt tagħha tal-fidda u tad-deb u anki il-mottif kważi jixbaħa u dina tinsab fil-Palais Galliera, Museu de la Mode de la Ville de Paris. Kostum ieħor simili tar-rob volant ta' Malta jinsab fi Kyoto Costume Institute. U dina wkoll għandha il-materjal tagħha ta' feta u anki t-tip ta' kmiem tagħha jinxtiebu ħafna. Dina hija datata bi wieħed u ieħor fl-1720. Għandna wkoll il-oħra fil-Metropolitan Museum li għalkemm qiegħda l-Amerika. Dina xorta hija libsa Franċiża, fil-fatt qed naraw ukoll il-kuluri vivaċi li kienu qegħdin jintużaw. L-ilbies kif qed narawhom immuntati hemm żewġ ħsibijiet. Hemm ilbies illi jsir addizzjoni ta' l-aċċessorji biex tur il-libsa vera kif kienet tintlibes. Imma iktar hija aċċettata bħalma qed naraw il-libsa li hija ta' kulur blu fejn inti tħalliha il-libsa waħda kif instabet u sempliċiment pereżempju fejn għandek il-fetħa tal-libsa jinstab kulur illi imur magħha. Però inżammet b'mod awtentiku u llum il-mużewijiet tal-moda il-ħsieb tagħhom huwa iktar illi juru il-libsa kif instabet milli inżidu l-affarijiet li huma kkupjati forsi minn pitturi jew dokumenti oħra biex dak li jkun qed jara vera l-oġġett awtentiku. Libsa oħra li tinxtiebah ma' dik ta' Malta tinsab ukoll fl-Amerika qiegħda Boston u f'dan il-każ id-drab ukoll għandu dak il-fjuri kbar illi jagħtuha wkoll preżenza importanti. Kif qed il-kollezzjoni tar-rob volant hija żgħira ħafna u dawn li qed naraw kollha huma l-oriġini tagħhom minn Franza. Il-libsa oriġinarjament meta rajta fiżikament l-ewwel darba kienet mifruxa fuq mejda tal-ikel li tieħu 12 ruħ fuqha, jiġri id-dublet meta jkun miftuħ huwa enormi. Huwa xi ħaġa li jiġifieri vera timmeravigljak. Kif rajta kienet esperjenza unika. Il-libsa il-valur tagħha, apparti meta inti qed tara daqshekk viċin, hija meta tiġi mmuntata. Allura biex ma jkunx hemm ħafna tqandil u ma tantx immessu l-oġġett li hu oriġinali, li għamilna huwa involvejt Simon Mamo biex tieħu l-isien tal-libsa miegħi, ħadna d-dettalji tagħha u għamilni għamil ġdid bid-drab li huwa tax-xoqqa komuni. Din hija prattika illi ħafna drabi il-kuratur taħdem mal-ħajjata biex tibni il-modell u anki mal-konservatriċi u konservatur. U dan kien l-ewwel pass biex propju nesperimenta kif għandha tintlibes u tiġi mmontata dil-libsa il-għaliex kienet intażlet biex nippreżenta f'esebizzjoni li kienet tal-Fondazzjoni Patrimonju Malti Music in Malta Exhibition. Allura dik hija sena oħra li titgħallem kif timmonta il-libsa
U għalhekk jiena tħaddit ma' diversi esperti barra minn Malta, mod speċjali il-Victorian Dalbert Museum, u hemmhekk ħadd kors speċifiku biex nitgħallem nimmonta l-libsa. U waħda mill-kuratriċi li ilha ħafna il-V&A, Susan North, għammorna pass-pass biex naraw kif għandha tinbena. Dik l-informazzjoni ġibta lura Malta, samta ma' sħabi u bnejna modell apposta. U stajt naġġusta il-libsa biex nara kif tidher finalment fuq din il-libsa tax-xoqqa. Allura tkun tista' tuża labar, tkun tista' tiġbed ċertu affarijiet, tista' taħdem il-qafas tagħha u mbagħad meta ikollok kollox lest u biex ngħidlek l-esperiment ikun sar, tista' mbagħad taħdem bil-libsa propja. Imma ġifieri il-proċess huwa twil ħafna. Tinvolvi ħafna nies oħra wkoll, ġifieri il-manikin rid jintgħażel apposta, xkejken, l-iktar wieħed xkejken li jeżisti fil-produzzjoni ġibtu apposta, u mbagħad bnejna wkoll frame daqs li kieku qed hemm il-ħwejjeġ minn taħt. Il-għaliex biex tifhem libsa kif kienet, titlewel tmur taħt u tara x'kienu qegħdin jilbsu wkoll bħala support. U fil-fatt dak iż-żminijiet kienu iktar jagħmlu support fuq il-ġemp, jiġifieri tal-ġisem, milli fuq quddiem, jiġifieri mhux għat-tont, imma pjuttost quddiem naqra iktar ċatt u iżjed miftuħ mill-ġemp. Allura bnejna il-modell biex l-ilbista taħt iwaqqaf il-libsa kif suppost. Fuq quddiem il-libsa tkun kemm iktar qasira minn wara, biex wara titkaxkar u inti tagħti dik il- biex ngħidlek preżenza meta mara tidħol ġo xi sala b'dak id-drapp lussus u qed ħallih ikaxkar waraja imma minn quddiem għandha bżonn biex tkun tista' timxi. Il-libsa hija interessanti wkoll minn taħt kif inhi meħjuta. Vantaġġ li jkollok il-libsa f'idejk hija li tista' tara wkoll il-materjal kif inħadem u tik ukoll informazzjoni. Pereżempju f'dan il-każ il-wisa ta' silk brocade huwa ta' 53 cm. Jiġifieri dak kien fl-1730 dak il-qies kien jinħadem fuq il-magni tal-insiġ. Il-ħaxja wkoll it-tina qiegħda assoltu ta' minn liema manifattura u liema pajjiż kienet tipproduċiha. Ftit hemm tarif dwar dan, imma nafu illi minn esperti illi komunikajt magħhom illi anki t-tip ta' motif li ntuża fid-disin x'aktarx illi huwa Mediterranju, x'aktarx illi minn sqallija, però ċertezza ma għandniex. Apparti minn hekk il-libsa minn taħt għandha wkoll ħabel irqiq fejn din kienet tkun qisu lejn naħa t'isfel tad-dublett fejn wieħed seta' jiġbed din ta' spaga jew ħabel irqiq biex tkun tista' timxi aħjar u għandna wkoll fit-turi li juru dan. Id-data tal-1740-1750 ta' din il-libsa wkoll hija indikattiva mill-inforra tas-satin ukoll tal-ħarir li qiegħda taħt li hija kulur ieħor, hija kulur aħmar u wkoll turi li dak iż-żmien hekk kien qed jinħadem. Tinsewx li din il-libsa kollha nħadmet bl-idejn. Jiġifieri anki il-ħajt li jintuża hemm ħajt li huwa oriġinali u hemm ħajt ieħor illi jurina li kien hemm xi tibdil fil-libsa. Li kien hemm stramb fil-libsa huwa il-komma. Dina naturalment kif għedna kien hemm diversi idej u jidher li xi ħadd kien bidel l-istil tal-komma. Fil-fatt kienet imwaħla bil-maqlub daw li jgħidulhom racket sleeve, il-moda li kienet ta' nofs is-seklu 18 kienet kompletament imwaħla differenti. Bil-permess ta' min għandu din il-libsa, jiena u l-konservatriċi fuq id-drappijiet Claire Bonavia,
għamennija fil-post kif suppost. Umbat il-libsa ġiet tider ħafna ħjar. U prezentajta b'dak il-mod f'din l-esibizzjoni tal-Music il Malta Exhibition. Minn barra il-pittura anki jgħinuk filmati tal-epoka fejn ikollhom esperti tal-kostumi u din ukoll ta' tieħiel kif għandha tidher il-libsa. Il-drap tal-libsa huwa studio għalih waħdu fenomenali. U bħalli storiċi li ħarsu li l-pittura biex jgħidunna l-istorja ta' l-artist u ta' xrid iwassal il-messaġġ, anki drab għandu propja l-istess messaġġ li jagħti li tagħti l-pittura. U f'dal każ hemm tliet affarijiet li qed jiġru f'dan id-disinn daqshekk elaborat. Għandek il-fjura, il-warda li hija ġganteska biex inti l-ewwel ma tara lila fid-disinn kollu. U dan kien stil li użaw ħafna il-Franċiżi li jgħidulu naturalistic design, jiġifieri qed iħallsu lejn natura, imma d-daqs qegħdin jeżaġerawh. U mbagħad għandek ukoll il-personalitajiet, il-figuri. U l-figuri wkoll jagħtuna indikazzjoni illi qegħdin min qiegħed jiddisinja id-drab qed iħares ukoll lejn Franza u mhux lejn l-Ingilterra, għax l-Ingliżi kienu iktar imorru fuq fjuri biss bħala disinn, imma l-Franċiżi kienu qed jiddaħlu il-figuri. U hawnhekk qgħu ukoll xena pastorali fejn għandek tfajla imlibsa bilbis eleganti fejn qiegħda tilqa il-frott illi qiegħed jiġbor raġel li qiegħed fuq is-siġra stess u qed jaqta l-lanġasa. U l-lanġasa fiha nifisha hija waħda mill-iktar frotti frott antik u kien hija msejħa bħala il-frotta tal-allat. Jiġifieri għandek dawn il-messaġġi kollha għaddejjin propju minn din l-illustrazzjoni li nsibu fid-disinn. L-espansjoni ta' drab għidtik l-idea li d-disinn huwa kollu l-istess, però il-motif għandu ħajt ta' deb u ieħor li huwa fuq ir-roża. Fejn qed narawha jinqalb pereżempju fil-libsa tal-mara filli qed tara bil-libsa kulur tad-deb u mbagħad il-pattern ikompli imma qiegħda bil-libsa ir-roża. L-istess ħaġa naraw fil-ilbies tar-raġel li qiegħed jaqta l-frott. Allura hemm din ir-reversibilità tal-pattern biex li jagħmlu iktar interessanti u anki jagħti effett tridimensjonali. Apparti minn hekk, kważi bil-kemm tinduna għandek xena fil-bot illi mhux qed jitja importanza d-disinjatur. Imma fuq in-naħa ta' isfel fejn għandek propju fejn tispiċċa s-siġra, għandek motif ieħor trionfali, parafernalja ta' militari. Jiġifieri hemm ċelebrazzjoni fejn għandek anki t-tamburi u għandek il-bnadar u kieku jkollna nħarsu li dik il-parti biss u inqabluha anki ma' xogħol ieħor ekklesjastiku li kien qed li għandna Malta bħala silk brocade insibu l-ilbis tal-vestwarju ta' Pinto fejn għandek propju wkoll arma li qed turi dan it-trijonf militari. Jiġifieri il-messaġġi li hemm f'dan id-drab huwa straordinarju. Id-drab ġi preżentat, jiġifieri ritratti tiegħu u anki ħadd anki kampjun żgħir milli stajt naqla mill-libsa, mill-komma, fejn rejtu esperti u dawn kollha taw il-verżjoni tagħhom li vera huwa drab straordinarju. The fabric has a distinctive design and I can't remember seeing anything quite like it before. If it is an 18th century silk, the only decade in which it could have been woven is the 1730s.
Maybe the reason for the pattern looking different from the more usual silk weavings of this period is not that it was produced later, but that it was produced in some place far away from the centers of fashion. A different origin from the usual Lyon, Venice or London production centers might also serve to explain a different style and design technique. Kien ta' opportunità kbira għalija li nippreżenta din il-libsa għal-pubbliku waqt l-esibizzjoni tal-Music in Malta tal-Fondazzjoni Patrimonju Malti fejn in-nies setgħu jarawha immontata għal darb'oħra ippreżentajta wkoll waqt il-lecture hawnhekk ġewwa din is-sara meraviljuża imdawra b'dawn id-dokumenti storiċi u kienet vera f'posta biex ngħidlek il-libsa rġajt immontajta għal darb'oħra biex in-nies ikunu jistgħu jgawduha. Issa minn hawnhekk ħammorru Casa Rocca Piccola għand il-Markiż de Piro fejn se naraw l-aċċessorji li seta kellha magħha ir-robe volante. Ninsabu ġewwa Casa Rocca Piccola, dar antika statali li għandha madwar 400 sena u li l-familja De Piro għadha tgħix fiha. Però hija wkoll miftuħa għal pubbliku biex jara din id-dar storika. U waħda mill-kmamar li qegħdin fiha huma proprju l-arkivi tal-familja, ġifieri arkivi privati. Imma hawnhekk ukoll minn dawn l-arkivi tista' tibni storja ta' x'kien qed jiġri matul iż-żminijiet f'Malta, għaliex l-antennat ta' Nicholas De Piro, ċertu Gio Pio De Piro, kien metikolus ħafna, kien sekreto tal-Gran Mastru, allura kien iżhom tista' tgħid id-dokumenti kollha. Ġifri hawnhekk hu miniera ta' informazzjoni. U fil-każ tar-riċerka li tinteressa lili huma proprju id-doti f'din il-familja. Fid-dota tal-mara ta' Gio Pio De Piro li kienet ġejja minn familja tat-tajjeb ukoll, familja Gurġon, insibu l-ewwel referenza sa' issa fl-1729 fejn tissemma Andre di Fiammetta di Persja. Jiġifieri hija xhieda li din il-libsa kienet qiegħda tintuża Malta. Tant kienet prezzjuża li din il-libsa ingħatat lit-tifla tagħha, jiġifieri nerġgħu nsibuh fid-dokument li għandna kif rajna ta' Ribera, it-tifla tagħha li kienet iżewġet fil-familja Ribera ġewwa Sqallija u ingħatat il-libsa ta' omma fost ħafna affarijiet oħra li wirtet din il-Andre li aħna sa nafu li kienet ir-robe volante. Fl-arkivju notarili nsibu t-tieni referenza li ġiet iktar tard madwar l-1750ijiet ta' Baronessa fejn ukoll fil-inventarju tagħha hemm imniżżel li dina kellha libsa ta' dan it-tip. Kif għedna il-biss l-ossus kien ikollu wkoll aċċessorji miegħu u waħda mill-affarijiet kienet proprja dik li ngħidula pjastra. Il-pjastra kienet parti mill-libsa illi tkun dekorattiva ħafna u tintlibes fil-vojt tal-libsa li kien ikun fil-forma triangolari. Dawna kienu jiġu f'diversi disinji u anki tintuża l-ħajt kemm tal-fidda u anki tad-deb. U kienet peress li kienet xi ħaġa prezzjuża, kienu wkoll iwaħlu bħal lewlu jew perli. Jew anki dak li jgħidulhom fuq biġu, jiġifieri inti tagħti idea li huma ġojjelli ma fil-fatt ma jkunux daqshekk prezzjużi. Il-pjastra jew l-istammiker kif nafuha bl-Ingliż kienet tkun maħduma separata bħal ma jdiv mill-kollezzjoni ta' Casa Rocca li hija xi ħaġa rari fejn turina proprju kif kienet tinħadem u mbagħad tiġi akkwistata b'dal mod u tinqata biex bil-labar ipoġġuha minn libsa għall-oħra. Jiġifieri peress li kienet tieħu ħafna ħin biex issir din u kienet qisha il-ċentru
tal-attenzjoni fuq il-libsa, allura din kienet tinqala minn libsa għall-oħra. Nafu wkoll li kollox kien ikun maħdum bl-idej għaliex anki jurina il-mod minn taħt kif kien maħduma, imma din hija waħda mill-eżempji uniċi illi għaw illi qatt ma intużat. Ħaġa oħra li kienet tkun parti mill-aċċessorju hija dik li nafu bħala l-wimpel, jiġifieri li huwa il-mant, kif qed taraw Casa Rocca Piccola wkoll hawn żewġ eżempji ta' din il-wimpel u t-tarf tagħha ġifieri dak kien ikun velu fin ħafna tal-ħarir wkoll maqtuħ f'forma triangolari li libbes ħafna jiġi kważi biex ngħidlek kwadru għall-wiċċ. Illa li xi kollok dik il-bizzilla fit-tarf illi qiegħda propju s-sebba id-dejra tal-mara. U dan l-eżempju ta' wimpel li għandna awtentiku f'Casa Rocca Piccola, għandna Marija Gatt li hija esperta tal-bizzilla għamlet replika ta' disin ta' dan it-trimming li għandna fil-wimpel. Illi huwa propju bħal ma nsibu fil-knejjes. F'dal każ ħadmitu eżatt fuq l-istil flammin fejn inti qed tintuża il-disin il-mottif tal-fjura u insibu eżempju bħalu dana fil-Knisja ta' San Pawl f'wieħed mill-artali tal-ġenb. Il-libsa kien ikollha wkoll bizzilla fina, ġeneralment kienet tintlibes taħt il-komma, jiġifieri meta inti għandek il-libsa fil-każ tagħna r-robe volante, minn taħt kien ikollha diversi bizzilel waħda fuq l-oħra ġieli anki tliet ringieli ta' bizzilla biex dejjem juru ir-rikkezza u min qed jilbisha li huwa ġej minn familja tat-tajjeb. Għandna ħafna eżempji minn dan it-tip ta' angaġijanti jgħidulhom li hija proprju l-komma ta' taħt li l-biss bil-bizzilla. Għandna diversi pitturi li jiġdu illi l-Maltin, mod speċjali fil-pittura ta' Favre, insibu ħafna minn din il-bizzilla. Ħaġa aċċessorju ieħor li forsi ma tantx kien jidher ħafna huwa ż-żarbun. Ż-żarbun fil-każ ta' robe volante peress li kienet tkun naqra qasira minn quddiem jidher ftit. U ħafna drabi ma kienx ikun mamul mill-istess drab tal-libsa, ġifieri silk brocade xorta, imma kien ikun forsi biċċiet minn pezzet oħrajn li joħorġu iż-żarbun. U dawn kienu jkunu saqajhom ċkejknin ħafna għaliex in-nisa kienu l-istatura tagħhom kienet żgħira, ġifieri l-eżempju li għandna għandna wieħed sabiħ ħafna li qiegħed il-Heritage Malta. U juri wkoll il-delikatezza kif inhu maħdum bit-takkuna illi kienet ta' King Louis bħala forma. U hekk kien ikollok il-libsa kompluta. Jiena nixtieq li nagħmel appell illi jekk intom għandkom xi ħaġa antika li għandha x'taqsam mal-ħwejjeġ jew anki bizzilla, dina truwinna jew l-Heritage Malta jew anki nies oħra li qegħdin f'dan il-qasam anki kollettori privati biex għalmenu tkunu tafu x'għandkom tożżuha x'huma li l-biss huwa parti kbir mill-patrimonju ta' Malta. Naħlu opportunità wkoll li nirringrazzja il-kru, in-nies kollha li koordinaw din l-attività u l-Biblioteka Nazzjonali.